Christian Borch, l-allegat kriminali kellu negozju fuq proprjetà mal-mexxej laburista Robert Abela, uża karozzi lussużi biex jagħmel tajjeb għal proprjetajiet valur ta' aktar minn 2 miljun euro u nofs. Hekk żvelat il-Gazzetta Sunday Times of Malta fl-aħħar minn sensiela ta' żviluppi marbutin ma' dan iż-żagħżugħ dwar proprjetajiet li jinkludu penthouses bil-pixxina fil-Mellieħa u villa fl-istess lokalità kif ukoll meżonet f'Marsa Skala u penthouse b'garaxx fil-Baħrija. Dan f'nuf skandlu li kompla jeżżes lil partit ta' Robert Abela b'esponenti fil-klikka tal-lider sforzati jiddefenduh fost oħrajn billi jirrepetu retorika tiegħu. Il-Gazzetta rapportat li minn barra Abela diversi persuni prominenti oħrajn fil-Labor kellhom relazzjoni ta' negozju mal-allegat kriminali fosthom id-deputat Ian Castaldi Paris u anke l-fotografu uffiċjali tal-partit Joe Kamenzuli. Fost il-karozzi li Christian Borch uża għal negozju dwar proprjetà kien hemm Ferrari u anke Range Rover. Christian Borch jinsab akkużat li kien fost diversi persuni oħrajn li ħatfu persuna u għeddew li jaqtawlu subajħ u jistuprawlu lill-oħtu. Sa riċenti l-vittma kien jaħdem fil-kumpanija ta' Borch li tikri l-karozzi. Mal-pulizija l-vittma spjega li sakemm kien maħtuf is-sawwat u kien meddet regolarment jekk ma jikkoperax ma' Borch u sħabu. Kif sar magħruf fl-aħħar il-ftehim ta' negozju bejn Christian Borch u Robert Abela inkluda dokumenti li kienu deskritti minn esperti finanzjarji bħala possibilità ta' loophole għal evażjoni tat-taxxa. Sallum Abela għadu b'fommu sieħet dwar kemm taħħal flus minn dan il-ftehim. Barra minn hekk il-ħabib ta' Robert Abela kien involut f'rekit ma' diversi uffiċjali tal-Leża u Transport Malta biex seta' jiġbor ħlasijiet għal ċitazzjonijiet mingħand klijenti iżda bis-saħħa tagħhom kienu jinħafrulu u allura jżomm il-flus għandu. Fid-dawl ta' dan kollu, fil-jiem li għaddew kien irrapportat li bħalissa l-pulizija għandha f'idejha recordings fejn Borch allegatament saħaq ma' sħabu li m'għandhomx jinkwetaw għax għandhom magħhom lil persuna li referalja bħala Bobby.